L-instabilita' fil-gvern tal-Lorenz Gonzi ma' bdic' tibdil fil-kabinet mħabbar il-ġemali għadda. Tull-erba snin ta' din il-leġizlatura, Franco De Bono għadda sinjali konsistenti l prim ministru dwar il-mod għazin li bih il-gvern kienet imesġi il-demokrazija f'pajjizna. Jiena rajt erba snin illi għaddew, jiena nħamba unajt isme jenamlu, jenamlu, mill kwistjoni tal-konkatedral ta' San Juan, sa' dritt tal-assistenza għat l-interrogazzjoni tal pulizija u l-mozzjoni ta' sfiduċa fil-Ministru Gat wara l-falliment fir reforma ta' trasport publiku. Franco De Bono jajt li dejjem i provajad il-messagġ, imma kollox wa' fuq u id-nejn torox. Dirli, li fit ċirkustanzi, wara li ġaw dawk laffariet kollha wara li jen, kelli uħanajd li ukoll xu koll, għax din importanti, jidirli li billi tibatilom il-messagġi u billi tastjeni, jidirli ma naslum kien, il messaġġ ma jasalx. Jiena approvajt nas f'tal arriva. Fi klim il-Backbencher Nazzjonalista, il-Prim Ministru għandu xibka ta' terruri mdawra miegħu li mhijiex tħallih jieħu deċiżjonijiet tajbin. Li t dal b'dal mod, li tmexxi b'dal mod, li tara nies qegħdin ibatu, li tara nies ibatu. U għal xej b'xej. Isek mhux ħajlek tiħu pjaċir tarhom ibatu. Imma ma tagħmel xej meta inti għandek l biex naqas biex neħħi dik it-tbatija. huwa Bil-paga topja li fl ħart let snin u nofs ħadu l-membri tal-kabinet, Franco De Bono jgħid li l-awtonomija tal-Parlament. Jekk titkellem għax tkellim biex huma tħalli nagħmel għajin, imma ma rridx nidher li qed nagħmel għax għatlint, u jiena lija dan bir-rispett kollu nar ġenajt jiena jiddispjaċini qed il-pożizzjoni fil-konfront tal-Prim-Ministru jiddispjaċini ħafna. Tajjeb, però. Nerġa najt, għetin ġib eżempju tal għanar, l-imbatti tibda t-realizza. Franco de Bono jajt li l-problemi mux joħlu izda minna qasmi li juhu deċizjoni jittajbin u kawza sofferenza li l-poplu. Il-problemi xalu min implementa r-reforma. Mux dak il-backbencher li għet jisemma l-vuċi ta' nis għet n nisem barra kulħat għabel fuq di tal-heavy fuel oil. Heavy fuel oil u għaxħaj li polluting fuel illi jamel Franco De Bono jajt li ftit li xejnem ċans ta' rikonċiljazzjoni mal prim ministru u fiddaw tal-fat li mux serjati la u l-Gvern, il-kwistjoni għandat tkun diskussa u il-Parlament.